Nisa minn kull sfera tas-soċjetà ltaqgħu f'konferenza organizzata mill-laqda Women for Women bilan li jiġu diskussi bosta sitwazzjonijiet li għaddu minnhom in-nisa. Il-konferenza saħansitra inkludiet wirjiet interattivi fi sforz sabiex dak diskuss iraw hemm kuxjenza dwar dawn is-sitwazzjonijiet. Ilu ħafna kont f'sitwazzjoni diffiċli jien ukoll. Għaddejt minn sitwazzjonijiet fejn ħsibt li ħajkisruni iżda jien iddeċidejt li nagħmilhom. Kienet domestic violence, ħafna mill-impatt li ħassejt fuq jiena, u ħafna minnu wkoll hija l-ġudizzju tan-nies. Il-ġudizzju tan-nies għaliex jiena persuna neurodivergent diagnosed bl-ADHD. Illum il-ġurnata l-ġerni tiegħi meta jiena ġej diagnosed iddeċidejt ukoll li nagħmilha għal ħaddieħor għalfejn tmissil qiegħ biex inti titlob għall-għajnuna. L-organizzatriċi ta' dan l-avveniment saħqet dwar l-importanza li kull mara tingħata pjattaforma biex tajt tagħha. L-avveniment offra wkoll għarfien prattiku minn esperti. Ħafna affarijiet li qed nitkellmu llum, sexual education ta' tfal, biex kif nitkellmu fuqhom, contraception, għax ukoll ma tantx kien hemm informazzjoni, u financial well-being intax importanti ħafna n-nisa li nkunu nafu kif nimmaneġġjaw il-flus tagħna. Il-fondazzjoni tgħin ħafna nisa, speċjalment lone mothers, nisa li huma żvantaġġati biex inkunu iktar il-mara tkun iktar fis-soċjetà kapaċi u empowered biex tqum fuq saqajja, speċjalment wara domestic violence għax veru diffiċli. Tielet darba li telled din il-konferenza mill-Fondazzjoni Women for Women għaqda volontarja bi kważi 60,000 membru u li toffri appoġġ morali u anke finanzjarju.